Kien hemm ksur tal-artiklu tal-att dwar l-standards u ksur tal-kodiċi ta' etika fil-konfront tal-Ministru Clayton Bartolo u l-Ministru Clint Camilleri. Fl-email tagħha m'hemm l-ebda ħil ta' minuti u dokumenti li ħadmet fuqhom. Dawn huma wħud mill-konklużjonijiet li ħarġu mir-rapport tal-Kummissarju tal-Standards li huma kundanna ċara lejn il-Ministri. Iżda skont il-Ministru Clayton Bartolo, inkredibilment, din hija biss spin. Din hija kollha kemmi spin, kollha kemmi intenzjonata biex ikun hemm informazzjoni dwar dan ir-rapport. Kollha kemm intenzjonata biex ikun informazzjoni. Mir-rapport ħareġ ukoll li Amanda Muscat għandha sempliċement ċertifikat ta' livell avvanzat u diploma u għal dan kienet qed titħallas 68,000 euro. Dan fil-waqt li jistess ikkonfermat li meta laħqet konsulenta li rwol tagħha baqa' l-istess bħal meta kienet segretarja personali ta' Clayton Bartolo. Tant li qalet ukoll li kienet tikkoordina ma' ħaddieħor biex jagħmel ix-xogħol ta' riċerka u ma kienitx tagħmel ir-riċerka hi. Ir-rapport jgħid ċaru tont li t-tip ta' xogħol li kienet tagħmel Muscat ma kienx ta' konsulenza fi żmien meta kienet taħdem mal-Ministeru tat-Turiżmu. Dwar iż-żmien meta kienet taħdem mal-Ministeru ta' Għawdex, ir-rapport kixef kif skont analiżi tal-emails li saret, Muscat kienet attivament taħdem għall-Ministru Bartolo fil-perjodu kollu fejn uffiċjalment kienet policy consultant mal-Ministru Clint Camilleri.